Il-persuna assenjata mal-maġistrat Nadine Lija bħala deputat reġistratur trid titlaq minn dan l-irwol. Dan ikkonfermaw diversi sorsi li tkellmu mal-Net News fl-aħħar jiem. Jidher li fl-aħħar ġimgħat sviluppat sitwazzjoni insolita fejn id-deputat tal-maġistrat Lija ma tistax tissapporti l-ambjent li qed taħdem fih u dan minħabba diversi fatturi. Ġeneralment deputat idum fil-kariga ma' ġudikant partikolari għal snin twal, jew għall-inqas din kienet il-prassi sa' issa. Iżda jidher li fil-każ ta' Nadine Lija, id-deputat tagħha se tkun qed titlaq wara biss ftit ġimgħat minn mindu l-maġistrat bdiet fil-kariga. Il-mara ta' ibel l-avukat tal-Prim Ministru, Paolo Lija, mhix ġdida għal kontroversi. Hija kienet ingħatat il-kariga tagħha fil-ġudikatura minkejja l-pressjoni kbira li kien hemm kontra din il-ħatra. Fil-bidu ta' April ħarġet l-aħbar li l-Gvern kien se jaħtar lil Nadine Lija bħala maġistrat minkejja li fil-passat hija kellha tidher quddiem il-Kummissjoni għall-Ġustizzja fuq każ li kien jinvolvi argument jaħraq fl-awla fejn l-imħallef Michael Malija dak iż-żmien kien iddeskriva l-aġir tagħha bħala taqajb għal professjoni legali. Nadine Lija tinsab suġġetta għal proċeduri pendenti fil-qorti quddiem l-imħallef Mark Ketkuti fejn qed jintalab li l-ħatra tagħha tiġi annullata minħabba li tmur kontra r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja.